Waqt l-attività ta' ċelebrazzjoni li saret f'Taqali mill-Partit Nazzjonalista li tkellima żgħażagħ qisu l-ħajja f'pajjiżna bħala ġirja sfrenata wara n-numri, tant li anke kull persuna saret titqies biss bħala numru. Anabel Ċilja li hija omm u ħaddiema qalet li bħal kull omm oħra tixtieq tara l-aqwa Malta għal ġenerazzjonijiet li għadhom ġejjin u kien hawnhekk fejn fissret kif kull persuna imini għal dan il-gvern saret tfisser biss numru. Binti għadha sajra wisq. Imma kull darba li nħares lejha, nistaqsi li nnifsi f'liema Malta ser tikber. Se tikber f'Malta li verament tapprezza u tappoġġja lill-familja u lil-ħaddiem. Se tikber f'pajjiż fejn is-sagrifiċċju jgħod, fejn l-ambizzjoni mhix problema jekk inti mara, fejn il-familji jħossuhom appoġġjati u mhux abbandonati. Kontra qalbi, però jenħarsu lejn il-fatti. Pajjiżna huwa ġirja sfrenata wara n-numri. Indirizzaw wkoll din l-attività student u ħaddiem Neil Kamenzuli fejn qal li llum il-ġurnata ir-realtà l-istudenti waħda, dik li jispiċċaw jissalbu biex jippruvaw ilaħqu mal-ħajja waqt li qed ilestu l-istudji tagħhom. U allura dan ifisser li jaħdmu numru eċċessiv ta' sigħat waqt li qed jistudjaw biex ilaħqu mal-ispejjeż bażiċi bħall-ikel u materjal skolastiku. Fil-waqt li huwa sabiħ li wieħed jaħdem u jaqla xi ħaġa żejda waqt li qed jistudja, ix-xogħol għall-istudenti u għaż-żgħażagħ għandu jkun mezz ieħor ta' tagħlim u ta' edukazzjoni fejn irewmu nfushom għad-dinja tax-xogħol u mhux isiru skjavi tas-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna. Bħali ħafna żgħażagħ mhux biss isibu diffikultà mal-għoli tal-ħajja, iżda anke mal-prezzijiet tal-proprjetà li kontinwament ikomplu jikbru. Dan il-fenomenu jkollu effett negattiv fuq il-ħajja ta' kwalità li jkollhom iż-żgħażagħ. Minaħa tagħha żagħżugħa Lenja Montfort fissret id-differenza ċara li jistess tara bejn il-politika tal-Partit Nazzjonalista u l-mod kif qed imexxi l-gvern. Gvern li baqa' jintaxxanna żieda tal-għoli tal-ħajja, għal gvern alternattiv li wedna li mhux ħar jibqa' jintaxxanna żieda tal-għoli tal-ħajja. Gvern li jgħaddi r-riformi biex joħdilna drittijiet minn idejna, għal gvern alternattiv li riformi jgħaddihom biex jagħti lura s-saħħa lill-poplu tiegħu. Gvern illi tagħna viżjoni għal 25 sena oħra fuq ktieb, għal gvern alternattiv illi l-viżjoni tiegħu hija imminenti għaliex bejn il-kliem u l-fatti hemm baħar jikkumbatti. Kristin Mamo, għan Net News.